Selmilkom. Iltqajna għal dan il-bulletin mediku dwar il-COVID biex naraw is-sitwazzjoni ta' x'ġara fuq dawn l-aħħar 3 ijiem. Kellna 16 persuna li fiq fuq dawn it-3 ijiem u bekk it-total ta' nies li fiqu kien ta' 485. Kellna 4 persuni il-ġimgħa, 3 persuni is-sibt u 9 persuni il-ħadd li fiqu. Dawn is-16 persuna kienu fl-etajiet ta' 2 minnhom kienu eta bejn 1 u 10 snin, 3 bejn 20 u 29 sena, 5 bejn 30 u 39 sena, 2 bejn 40 u 49 sena, 2 oħra bejn 50 u 59 sena u 2 oħra bil-età ta' bejn 80 u 89 sena. Allura bħalma qegħdin taraw issa n-numru ta' nies li qegħdin ifiqu dejjem qiegħed ikompli jiżdied. Fir-rigward ta' każijiet li ħarġu pożittivi fuq dawn it-3 ijiem kellna 11 il-persuna, il-ġimgħa kellna 9 persuni pożittivi minn fost 1727 tests li għamilna, is-sibt kellna persuna waħda pożittiv fost 1301 u l-bieraħ kellna persuna waħda fost 803 tests li għamilna. U allura it-total ta' każijiet pożittivi huwa ta' 611 fost it-total globali ta' 61,615 tests. U allura it-total ta' każijiet attivi li għandna issa fil-komunità li qegħdin f'iżolazzjoni huma ta' 120. Kellna 4 minn dawn il-11 il-persuni pożittivi li ma kellhom l-ebda sintomi. Dawn kellna waħda minnhom kienet mara Maltija ta' 29 sena li ma kellha l-ebda sintomi, din taħdem f'kumpanija privata u dawn iddeċidew li jagħmlu t-testijiet bħala screening u din ħarġet pożittiva. Allura bħalissa aħna wkoll għamilna il-kumplament ta' nies li kienu magħha, speċjalment tal-familja, u l-istaff l-oħrajn kienu ħarġu kollha negattivi. Għandna mara Maltija ta' 24 sena li din hija healthcare worker taħdem fil-private practice u din ukoll iddeċidew li jagħmlu testijiet bħala klinika u din hi l-uniku waħda li ħarġet minnhom li hija pożittiva. Vantaġġ kienet li f'dawn il-practice dejjem jużaw il-personal protective equipment biex hekk huma jkunu jistgħu proteġu kemm lill-pazjent kif ukoll lilhom infushom u allura hemmhekk ma kienx hemm exposure għall-pazjenti. Kellna raġel Malti ta' 23 sena li dan ukoll huwa healthcare worker u dan huwa healthcare worker li jaħdem f'testing hub minn tagħna. Bħalma tafu aħna wkoll konna ħriġna stqarrija dwar dan il-każ biex anke nassiguraw li aħna ħadna l-miżuri kollha li kienu meħtieġa biex aħna nkunu nistgħu nkomplu bix-xogħol tagħna mill-screening hubs u għalhekk ma jkunx hemm nuqqas milli aħna nkomplu għaddejjin bil-ħidma tagħna fit-testijiet. Hemmhekk infakru li l-healthcare workers kollha li jkunu qegħdin jagħmlu testijiet ikunu libsin il-personal protective equipment, allura hemmhekk huma ma jkun qed jipproteġu lilhom infushom manka lill-pazjenti li jkunu qegħdin jaraw. U anke xejn aħna kellna dan il-każ aħna għamilna contact tracing ta' persuni oħrajn li jkunu qegħdin jaħdmu flimkien għaliex ovvja xejn ikunu mhux qegħdin jaħdmu mbagħad ma jkunx libsin il-PPE, allura dawk in-nies li mbagħad kienu f'kuntatt magħhom bħala ħaddiema oħra wkoll qegħdin f'kwarantina m'għadhomx qegħdin jaħdmu f'dan il-post u barra minn hekk ukoll bajnuna tal-ħidma tal-cleansing department minn hawn nixtieq nirringrazzjaw għamilna wkoll extra disinfection tal-post iktar milli proprju dejjem nagħmlu aħna. Minn hawn nixtieq nirringrazzjaw. U allura hekk aħna komplejna bil-ħidma tagħna tat-testing u bqajna dejjem proprju anke bl-appuntamenti kollha li kellna. Għandna persuna raġel li ta' nazzjonalità mill-Alġerija ta' 34 sena li dan kien ħajibda ġob u ġie biex jagħmel it-test u ħareġ li huwa pożittiv. U peress li joqgħod ma' 5 persuni oħra dan qegħdin iżommu f'boffa ħalli jekk innaqsu l-exposure lil dawk in-nies l-oħra li qegħdin proprju jgħixu miegħu. Dawk kienu l-każijiet li kellna li kienu bla sintomi. Kellna wkoll 4 każijiet oħra li kienu kuntatti ta' każijiet li diġà konna nafu bihom. Għandna cluster ta' 2 persuni ġodda li dawn kienu relatati ma' persuna ieħor li kien diġà pożittiv
U allura dan jiġi cluster ta' 3 persuni, wieħed minnhom huwa raġel Malti ta' 51 sena u liħor raġel Malti wkoll ta' 25 sena, dawn jaħdmu fuq l-istess post u allura dawn kienu ħarġu permezz ta' screening li konna qegħdin nagħmlu fuq dan il-post u għalhekk aħna għamilna investigation ta' risk assessment ta' dan il-post u minn hemm poġġejna numru ta' nies li kienu qegħdin f'kwarantina. Avolja dan il-persuni ma kellhom l-ebda sintomi. Għanna marra Maltija ta' 43 sena li din taħdem l-Isptar Caring Grek, miex healthcare worker ma taħdem hemmhekk u din kienet fost minn dawk in-nies li konna qegħdin nagħmlu l-screening tagħhom peress li kien hemm xi pazjenti u ma kellha l-ebda sintomi però ħarġet pożittiva. Għanna wkoll minn l-Isptar Caring Grek waħda residenti mara Maltija ta' 63 sena li wkoll konna qegħdin impoġġuhom ukoll f'kwarantina peress li kien hemm xi każijiet u din fil-20 ta' Mejju bdiet bis-sintomi ta' qejja, diarrea u imneħeraj qattar ħadnielha t-test u ħarġet propju pożittiva. Para minn dawn ukoll bħalma tafu aħna wkoll għandna dawk il-każijiet li għadhom qed insibu xi każijiet li għandhom is-sintomi, infatti minn dawn 11 għandna 3 persuni. Għanna mara Maltija li ta' 19 sena li fil-21 ta' Mejju kellha uġieħ fi Grizmeja u uġieħ ta' ras, din taħdem assistenta ġa spiżerija, però hawnhekk din dejjem jilbsu l-visor, allura hemmhekk għandna sitwazzjoni fejn ma jkunx hemm espożizzjoni għal klijenti li jkunu qegħdin imorru b'din il-farmacy. Għanna wkoll raġel Malti ta' 38 sena li dan fit-18 ta' Mejju beda bid-deni sola u ġieħ fil-muskoli ejja u ġieħ ta' ras, dan jaħdem self-employed u propju permezz ta' dawn is-sintomi ġie għandna għamilnilu t-test u propju ħareġ pożittiv. Raġel Malti ieħor ta' 64 sena li fit-18 ta' Mejju kellu nuqqas ta' xam u dan ġie biex jagħmel it-test u propju ħareġ pożittiv. Il-mara tiegħu wkoll kellha xi sintomi u ħarġet negattiva, poġġejnija wkoll f'kwarantina, però f'każ bħal dawn nerġgħu wkoll nagħmlu t-testijiet iktar tard. Dawk huma l-11 il-każ li kellna matul il-weekend. U bħalma qegħdin taraw, in-numri tagħna jvarjaw, kellna 9 każijiet il-ġimgħa u mbagħad is-sibt u l-ħadd kellna każ wieħed. U din hija sitwazzjoni li aħna nkun qegħdin naraw anke l-average tal-każijiet li qed ikollna u bekk aħna anka f'sitwazzjoni fejn aħna mixin fil-mixja tagħna ta' tranzizzjoni fejn qegħdin naraw li qed ikun hemm ukoll rilaxx ta' ċertu miżuri, importanti li aħna nkunu qegħdin mixin fir-rilaxx tal-miżuri manka li kulħadd isegwi dawk il-mezzi ta' mitigazzjoni għaliex dawk huma importanti biex aħna dejjem nkunu qegħdin innaqsu r-riskju. U la darba aħna nibqgħu għaddejjin f'din is-sitwazzjoni fejn in-nies ikunu qegħdin isegwu hemmhekk propju huwa dik tagħna li aħna nibqgħu għaddejjin propju li kemm jista' jkun nibqgħu naddattaw dan in-normal ġdid li aħna qegħdin nimxu fih. Din hija sitwazzjoni li qegħdin naraw mhux Malta biss imma ħafna pajjiżi oħrajn fejn għandek pajjiżi fejn bdew jirrilaxxaw bil-mod il-mod ċertu miżuri, imma dejjem importanti li jkompli jiġi segwit ukoll is-sitwazzjoni epidemioloġika tal-każijiet u anke tat-trasmissjoni u anke li aħna nkomplu nsaħħu t-testijiet tagħna. Allura minn hawn dejjem nappella li dawk in-nies li jkollhom is-sintomi jiġu biex aħna nagħmluhom it-testijiet imma anke fejn aħna nkunu qegħdin nagħmlu dak l-outreach biex nagħmlukom it-testijiet li tkollaboraw għaliex bħalma qegħdin taraw qegħdin insibu numru ta' każijiet, allura dak għalina huwa vantaġġ għax la darba inti issibhom il-persuni li huma pożittivi hekk inti tista' tikkontrolla u hekk tista' tnaqqas il-firxa ta' trasmissjoni. Is-sitwazzjoni ta' admissions li kellna bħalissa għandna 11 il-każ li qiegħed l-Isptar Boffa, għandna 7 każijiet li qegħdin St. Thomas, għandna 3 li qegħdin l-Infectious Diseases Unit f'Mater Dei u għandna pazjenti ieħor li qiegħed f'ward oħra f'Mater Dei kollha minn dawn li qegħdin propju f'iżolazzjoni. Welcome to this medical bulletin for the number of cases that we had over the weekend. We had 16 recovered cases over the past 3 days, so the total number of active cases is 485.
The number of cases that we had over these 3 days is 11, which resulted in Friday we found 9 cases out of a total of 1,727 cases. On Saturday we identified 1 case out of 1,301 tests. And on Sunday, we identified 1 case out of 803 tests that we have performed. So the total number of tests is 611. This is resulting from a total of 61,615. And when we look at the total number of positive cases and remove those cases who have recovered and the 6 deaths that we had, so the total number of active cases is 120. We have a number of these people who are in hospital for various reasons, and we have the rest who are also being cared for in their own homes. As we are looking at the figures and the epidemiology that we are seeing in our country, we see that our figures vary, that we had 9 cases on Friday, however we had 1 case on each day on Saturday and Sunday. We look at the average number and we want to make sure that we can keep the situation stable so that in this transition phase that we are, whereby we are releasing a number of measures that we had to take to control the situation, then we can continue with this transition and continue to release more measures as long as we make sure that our situation is stable. And we appeal to everyone that the mitigation measures that we have included needs to be there because we know that the virus is still there, but we need to reduce the risk which is associated with the release of measures. So hopefully we will continue to move on in this new normal that we are adopting. A situation which various other countries are taking, it's a similar strategy that we are adopting, that we need to contain the situation which we have managed, and being careful with having mitigation measures for the release of certain measures that we had included. Thank you. Keith, min TVM. Tlet mistoqsijiet żgħar, l-ewwel waħda hija fuq dak li ħabbar il-Prim Ministru l-bieraħ fuq il-possibilità li jinfetħu kemm skola sajf u childcare centers. X'tip ta' miżuri addizzjonali ta' mitigazzjoni qed tikkonsidraw biex tassiguraw li jkun hemm l-akbar protezzjoni u sigurtà kemm għall-carers, l-għalliema u anke tfal li se jmorru l-iskola sajf u childcare centers. It-tieni mistoqsija dwar it-tattoo parlors. Il-ħwienet ta' sbuħija tax-xahar il-barbiera nail technicians fetħu. Imma it-tattoo parlors għadhom ma jistgħux jiftħu meta nafu li dawn diġà jaħdmu b'livelli għolien ħafna ta' iġene u protezzjoni. U l-aħħar mistoqsija xahar ilu kont staqsejtek fuq id-data tal-25 ta' Mejju li taħbad illum. Esperti ta' kif imxew pandemiji oħrajn fl-modi ibassru li Malta kellha tfiq mill-COVID-19 illum. Jekk taħsibx li Malta inti qed issemmi l-kelma tranzizzjoni jekk prattikament hix kważi ħielsa mhux għal kollox ma kważi għal kollox mill-coronavirus. Grazzi Keith, mela. Bħalma qegħdin taraw aħna għandna l-pjan strateġiku ta' tranzizzjoni fejn għamilnieh permezz ta' risk assessment li huwa mod xjentifiku u allura konna diġà għamilna 2 tranches ta' rilax ta' miżuri. Dan sar konsultazzjoni mal-entitajiet u anka fejn aħna daħħalna l-mezzi ta' mitigazzjoni. Issa bħalissa aħna għandna diġà fil-pjan tagħna jekk jibqgħu s-sitwazzjoni kollox kif inhi fejn inti tista' proprju tibqa' għaddej b'dan il-pjan. U bħalma rajna il-child care centers, anka l-iskola sajf u diversi affarijiet oħrajn, hemmhekk ukoll inti trid tara kif inti tista' tagħmel mezzi ta' mitigazzjoni ħalli inti tnaqqas ir-riskju li jkollok trasmissjoni. U propju aħna fuq child care centers qegħdin naħdmu f'kollaborazzjoni tajba mal-Ministeru responsabbli għall-Edukazzjoni fejn li huwa propju responsabbli mill-child care centers bħala liċenzjar u anka inforzar u anka l-standards biex naraw aħna kif l-aħjar mod li aħna nistgħu innaqsu ir-riskju. Du nifhmu li f'child care centers ħajkollok tfal li huma żgħar
U hemmhekk ir-riskju huwa li xi tfal huwa naqra iktar diffiċli li inti tikkontrolla speċjalment li ħafna tfal ħin kollu jilagħbu ma' ħalqhom missu wiċċhom huwa iktar diffiċli li inti tikkontrolla milli l-kbar. U għalhekk aħna bħalissa dejjem fuq ħidma ta' mezzi ta' mitigazzjoni li huma bbażati fuq il-prinċipji kollha li dejjem semmejna. Il-prinċipji ta' iġene, il-prinċipji li taf kif jiġi trasmess dan il-virus u anke prinċipji li inti kemm jista' jkun ma jkollokx kuntatt fil-ħin twil u anke li jkun hemm ħafna persuni ma' xulxin. U nafu wkoll il-mezzi ta' prevenzjoni li propju għandna. U allura aħna qegħdin inħejju dawn il-mezzi ta' mitigazzjoni li wkoll imbagħad jiġu diskussi wkoll ma' dawk l-entitajiet li huma propju responsabbli wkoll u anke dawk l-entitajiet li joffru propju dan is-servizz. U l-istess fuq it-tattooing shops u anke ħwienet oħrajn li sa issa kien għadhom ma ngħatawx il-permess li jiftħu biex aħna naraw kif nistgħu innaqsu ir-riskju għal dawk il-klijenti li jkunu qegħdin jipprovdu dan is-servizz. Fuq il-25 ta' Mejju, bħalma qegħdin taraw is-sitwazzjoni hija tali li aħna vera qegħdin f'sitwazzjoni fejn in-numru ta' każijiet li qed ikollhom is-sintomi qegħdin ikollna każijiet, però qed ikollna numru minn dawn il-każijiet li huma nies li għandhom l-ebda sintomi, imma anke qed ikollna każijiet fejn qed ikollna numru ta' kuntatti. Jekk tħares lejn dawk in-nies li qegħdin jiġu għandna għaliex m'għandhom l-ebda sintomi u nagħmluhom it-test fuqu, għandna 1% minnhom li qed joħorġu pożittivi. Ġifieri, 1% min nies li qed jiġu biex jagħmlu t-test u m'għandhom l-ebda sintomi qegħdin joħorġu pożittivi. Dak jindika li qatt hemm trasmissjoni fil-komunità tagħna. Però il-fatt li aħna qegħdin naqbduhom u niżolawhom ifisser ukoll li aħna qegħdin innaqsu r-riskju hemm barra. Ġifieri l-ebda pajjiż ma jista' jiddikjara bħal dan il-fażi li kellu eliminazzjoni tal-COVID. Għaliex dak jista' jkun biss eventwalment meta dal-virus jitlaq kompletament għal diversi raġunijiet fosthom il-ħobb ta' kulħadd huwa li inti jkollok propju tilqima li tkun effettiva. Però il-żmien itina parir, xogħolna huwa li flimkien nibqgħu insegwu din is-sitwazzjoni, nibqgħu nagħmlu l-ħidma biex nikkontrollaw għax dak huwa d-dover tagħna li nipproteġu lill-pubbliku. Nicole Milwan? Nsellek Prof. Gawċi, matul dan il-weekend in-nies reġgħu bdew joħorġu imma il-baħar ma jkollx ristorant, imma jagħmel xi servizz ta' sburija, sodisfatta bil-kooperazzjoni tal-pubbliku. Min anka situazzjonijiet li rajna, tara diversi situazzjonijiet fejn inti għandek kemm restaurants kif ukoll ċertu ħwienet oħrajn u anka nies li jkun qegħdin jipprovdu servizzi li pjaċir li tara li dawn f'tem ta' ħin vera qasir ukoll diġà raw li huma kif setgħu qegħdin jimxu mal-mezzi ta' mitigazzjoni li daħħalna għaliex dan huwa importanti għal kulħadd. Kulħadd għandu lan li nikkontrollaw din is-sitwazzjoni. In-nies ma rriduhomx jimirdu, in-nies iridu nżommhom saħħithom, però wkoll in-nies li jkunu qegħdin jipprovdu s-servizz iridu wkoll huma min-naħa tagħhom li ma jkunx hemm mart li jinferrex ħalli bekk nkunu nistgħu nibqgħu għaddejjin f'din il-mixja tagħna ta' transmizzjoni. Dejjem ħajkollok xi ftit nies li jew għax ma għarfux kemm tista' tkun serja jekk inti ma tkunx qed timxi mal-miżuri u allura forsi dawn in-nies għadhom ma fehmux biżżejjed. Xogħolna huwa li nibqgħu nwasslu dawn il-messaġġi anke intom bħala ġurnalisti li nibqgħu nwasslu dawn il-messaġġi kif nistgħu nipprevenu ħalli bekk aħna naraw li permezz ta' dawn il-mezzi ta' mitigazzjoni persuna huwa safe. L-importanti li inti timxi ma' dawn il-miżuri fejn aħna daħħalna l-miżuri jekk persuni jimxu magħhom inti tkun qiegħed safe li inti tmur tikol ġa restorant. L-importanti jew inkella entitajiet oħrajn. L-importanti li l-miżuri jkunu qegħdin jiġu segwiti. Tim mill-Love in Malta? Imma nofsinhar tajjeb, dik l-mistoqsijiet. L-ewwel nett jekk tista' tina update fuq law factor. It-tieni jekk tista' tgħidilna kemm issa għandna 22 pazjenti fl-isptarijiet. Tista' tgħidilna kemm għandna sodot in total fost l-isptarijiet li huma available għal pazjenti tal-COVID biex inkunu nafu jekk se nuru kapaċità. U it-tielet mistoqsija tista' tispjega naqra għalfejn hawn regola fil-guidelines tar-ristoranti li jgħid li ma tistax tpejjeb laqqas jekk tkun barra fil-ristorant.
Grazzi, Tim. Mela, bħalma qegħdin naraw l-R factor ġifier dak ir-rata ta' trasmissjoni minn persuna għall oħra kemm jiġi trasmess fil-komunità il-virus issa b'dawn in-numri li qegħdin jonqsu issa rġajna qegħdin induru madwar il-1. Allura dak huwa sinjal li huwa tajjeb u aħna dejjem irridu nkomplu nikkontrollaw. Però rridu niftakru wkoll li dan l-R factor meta aħna qegħdin nikkalkulaw hemm fih ukoll dawk il-każi li m'għandhom l-ebda sintomi. Allura meta inti tkun qed tieħu dawn f'consideration u anke n-numru ta' testijiet li aħna qegħdin nagħmlu nkunu nafu l-R factor fuq xi huwa bbażat. Huwa bbażat fuq sitwazzjoni fejn inti qiegħed tagħmel ħafna iktar testijiet u infatti Malta hija waħda mill-iktar pajjiżi li proprju qegħdin nagħmlu testijiet per capita. Allura aħna rridu nkomplu dejjem innaqsu dan l-R factor. Aħna bħalissa għandna 22 persuna li qegħdin l-Isptar Mater Dei jew kella Boffa u sptarijiet oħra, però rridu niftakru wkoll li barra minn dawn għandna wkoll dawk il-pazjenti li qegħdin f'Caring Rec ukoll u għandna wkoll dawk il-pazjenti li qegħdin jiġu kurati d-dar. Tajjeb nifhmu wkoll li minn dawn il-pazjenti kollha li semmejna minnhom li qegħdin jinżammu f'sitwazzjonijiet minħabba pereżempju semmejt fil-każ tal-lum persuna li d-dar tiegħu għandu numru ta' nies oħrajn li jgħixu miegħu, allura aħna iddeċidejna li nżommuhom propju fl-isptar tagħna ħalli bekk innaqsu iċ-ċans li jkun jista' jitrasmetti lil ħaddieħor. Tajjeb ngħidu li ħadd minn dawn it-22 pazjent ma għandu bżonn bħalissa il-kura ta' intensive care unit. Is-sodot li għandna available aħna ħallejnihom hemmhekk għaliex aħna rridu nkunu preparati ħalli jekk ikun hemm sitwazzjoni fejn ikun hemm bżonnhom dawn is-sodot aħna nkun nistgħu nikkuraw il-pazjenti tagħna bl-aħjar mod. Ħadna wkoll meta qegħdin nagħmlu l-miżuri ta' mitigazzjoni anka f'tar restaurants bħalma semmejt inti aħna ħaresna lejn l-istampa kollha. Ħarisna lejn l-istampa kollha li aħna għandna l-vantaġġ hawn Malta li aħna għandna t-temp li jippermetti, allura l-ristoranti qegħdin inkoraġuhom li fejn jistgħu jużaw iktar imwejjed li huma barra. Għaliex aħna nafu li meta inti għandek nies li qegħdin barra hemm inqas ċans ta' trasmissjoni. U allura aħna ħassejna li jekk int ħajkollok sitwazzjoni fejn ħajkollok persuni li ħajażlu joqogħdu barra għaliex hemmhekk hemm inqas riskju. Allura dawn ma jkollux qegħdin esposti għal riskju iktar għal saħħithom għaliex ikun hemm persuni ma' ġenbhom li jkunu qegħdin ipejpu. U għalhekk li aħna wkoll daħħalna din ir-regola fejn ma jistgħux propju jsir tipjib fuq imwejjed fejn ikunu qegħdin jieklu n-nies. Għaliex aħna niftakru li għandna 80% tal-popolazzjoni tagħna li ma jpejpux. Allura hemmhekk irridu nirrispettaw lil dawk in-nies li ma jpejpux u anke ma nkunux qegħdin nesponu lil ħaddieħor għal dannu għal saħħithom. Beppe minn Newsbook. Professor nsallimlek, fl-aħħar jiem Ċipru ħabbar li se jibda titjiriet lejn Malta f'Ġunju. Dak ifisser li l-awtoritajiet f'Malta tas-saħħa approvaw din id-deċiżjoni u x'miżuri ta' prekawzjonijiet ittieħdu biex jerġa' jiftaħ l-ajruport. Bħalissa għadhom għaddejjin id-diskussjonijiet fuq din is-sitwazzjoni u bħalissa m'hemm xejn li huwa kkonfermat. Christine Minnet. Good afternoon, Professor Gawci. Għandi tliet mistoqsijiet jekk jogħġbok. L-lum fost il-pazjenti li semmejt u jgħadrijat f'ward f'Mater Dei. Għaliex dan mhux jgħid fl-Infectious Diseases Unit, pereżempju, għaliex jgħid f'ward. It-tieni mistoqsija hija għaliex fl-aħħar 24 sija saru in-nofs tat-testijiet li qed isiru dal-aħħar fi span ta' 24 sija kellna 800 biss. U l-aħħar mistoqsija konna tlabna kopja ta' risk assessment report li għadek kemm irreferejta li ftit tal-ħin ilu. Possibbli li aħna bħala ġurnalisti konna kopja ta' dan ir-rapport? Grazzi. Minna. Fuq l-wards li għandna f'Mater Dei bħalma tafu aħna għandna kemm l-Infectious Diseases Unit li dak huwa l-unit li minn dejjem kien qiegħed hemmhekk attrezzat kollox biex jitratta kwalinkwa każ ta' mart infettiv, mhux COVID biss imma anke mart ieħor, ġifieri mhux l-ewwel darba pereżempju li jkollna xi każ ta' tuberkulożi jew inkella mart ieħor infettiv. Però aħna fis-sitwazzjoni ta' preparamenti tal-COVID għamilna diversi wards oħra, anka użajna swali oħrajn bħalma rajtu anka pereżempju ta' l-Università, fejn dawn attrezzjajnihom aħna
aħna biex huma ikun jistgħu jilqgħu wkoll pazjenti li huma pożittivi bil-COVID. U allura aħna hemmhekk għandna propju anka pazjenti oħra li anka matul din il-mixja konna qed nużaw barra l-Infectious Disease Unit anka wards oħra li propju huma wards ta' iżolazzjoni tal-istess livell tal-Infectious Diseases Unit imma dejjem f'iżolazzjoni, ġifi huma ma jkollhomx kuntatt ma' persuni oħra u jkun hemm il-prekawzjoni kollha li jkunu qegħdin jiġu meħtieġa biex inti nikkuraw lil dawn il-pazjenti. Fuq numru ta' testijiet li sar il-bira, aħna qegħdin naraw din it-trend li ilna narawha li fil-weekend dejjem ikollna inqas, speċjalment il-ħadd. Aħna niddependu ħafna fuq kemm iċemplu nies fuq il-helpline tagħna, kemm aħna jirnexxielna li nagħmlu outreach biex aħna nġibu n-nies biex jiġu jagħmlu t-testijiet u nifhmu li mill-outreach tagħna, speċjalment dawk in-nies li m'għandhom l-ebda sintomi, ma tantx ikun hemm nies li jkunu jixtiequ jiġu jagħmlu t-test nhar ta' ħadd għaliex għal ħafna minnhom tkun ġurnata tal-mistrieħ. Allura din hija trend li qegħdin naraw. Għalina l-importanti li f'dil ġurnata jekk hemm nies li kellhom is-sintomi ġew, l-oħrajn l-enhanced testing kun nistgħu nibqgħu nagħmlu ħanka matul il-ġimgħa. Grazzi. Jessica minn Times of Malta. Hi, good afternoon, Professor Gauci. My question is regarding the antibody tests. Have the health authorities begun to roll them out and are there any results? Mela, Jessica, tajjeb ħafna saqsejt fuq dan l-antibody tests li qegħdin nagħmlu, aħna propju bqajna għaddejjin ukoll lestejna l-validation tagħna tal-antibody testing li għandna li huwa test li huwa validated tajjeb ħafna u diġà bdejna gruppi ta' nies li qegħdin nagħmluhom it-testijiet. Issa qegħdin niffinalizzaw ċertu grupp ta' nies ħalli mbagħad hekk inkun nistgħu propju kif inlestu l-gruppi ta' nies inkun nistgħu propju mbagħad immorru wkoll għal grupp ta' nies permezz ta' age stratified sample mill-population tagħna ħalli bekk nkun nistgħu nkunu nafu anke il-livell ta' immunità li għandna fil-popolazzjoni tagħna. Karl mill-Malta Today. Il-warraf sinar tajjeb, Professor Gauci, illum ħajibda jiġi allowed li jkun hemm xi restricted visits f'djar tal-anzjani b'mod kontrollat. Qed tikkonsidraw anke stess illum met li l-Alfekter raġa niżel għal madwar 1, qed tikkonsidraw li l-istess ħaġa tiġri għal familjari ta' pazjenti fl-istar fejn b'mod kontrollat tkun jistgħu bil-mod jimbistawhom? Grazzi. Karl, meta aħna qegħdin naraw l-anzjani, rridu niftakru li dawn kienu anzjani li kien ilhom propju ma jaraw lil raba tagħhom kienu qed jarawhom permezz ta' metodi ta' digitalization fejn qed jarawhom minn Skype, etc. Imma ma tbiddel xejn dak il-fatt li inti tkun qed tarahom iktar mill-qrib. Però l-prekawzjonijiet iridu jiġu maħuda għaliex dan huwa importanti ħafna. Is-sitwazzjoni fl-isptar hija naqra differenti li inti għandek pazjenti li ħafna drabi mhumiex mobbli għaliex kun qegħdin jingħataw ċertu trattament u allura bħalissa aħna għadna sa issa li ma jistgħux jitlu viżitaturi ħlief fejn sitwazzjonijiet fejn pereżempju għandek persuna li qiegħed bil-griżma tal-morda fejn hemmhekk hemm ċertu limitazzjonijiet. Għandna wkoll sitwazzjonijiet fejn għandek it-tfal fejn dawk ukoll jitħallew il-ġenituri. Għandna wkoll sitwazzjonijiet fejn ukoll bil-mod u mod dejna niftħu fejn persuni l-irġiel li kollhom il-mara li tkun qiegħda twellet propju jistgħu jakkampanjawha. Bħalma qegħdin taraw aħna bil-mod il-mod tibda tirrilaxxa l-miżuri bil-mod għaliex dejjem irridu nkunu żgur li sitwazzjonijiet fejn għandek l-iktar nies li huma vulnerabbli fejn għandek pereżempju djari tal-anzjani jew għandek l-isptarijiet trid toqgħod iktar attent ħalli hemmhekk inti ma tisponihomx għal riskju li huwa żejjed. Xewna mill-Malta Independent. Hi, good afternoon. My question is very similar to what was just asked regarding elderly homes, as it seems like that a number of these elderly homes have not reopened for visitors. So could you kindly tell us what the situation is regarding this? Thank you. Iva, bħalma spiegajt xewna. Aħna qegħdin naraw li f'dawn id-djar tal-anzjani hemmhekk qegħdin jinstallaw dawk il-perspex sheets fejn huma jistgħu jkunu qegħdin jaraw lill-anzjani tagħhom, il-qraba tagħhom, però dejjem ikunu qegħdin jiġu protetti. Anka importanti li bħalma qegħdin taraw ikunu qegħdin jingħataw anke l-ħinijiet bl-appuntamenti ħalli inti ma tlaqqax ħafna qraba ma' xulxin.
Il-prinċipji ta' prevenzjoni f'din is-sitwazzjoni huma ċari li inti tista' tieħu miżuri biex inti tnaqqas ir-riskju. Li inti trid tevita li jkollok numru ta' nies li jkunu qegħdin ma' xulxin għaliex dawn ikun jistgħu jitrasmettu lil persuna għall-oħra. Li inti tieħu mezzi ta' kwalinkwa protective measures li tista' tieħu, pereżempju għandna l-perspex screen jew inkella l-face shields jew inkella l-face mask, għaliex dawn ikun qegħdin jgħattu l-iktar area fejn inti tista' jkollok il-virus u titrasmetti lil ħaddieħor. U l-mezzi ta' ħasil tal-idejn kemm bis-sapun bil-ma jew inkella fejn mhux available bl-alcohol rubs jew gels, għaliex jekk inti kellek kontaminazzjoni tal-environment kun tnaqqas ir-riskju li inti titrasmetti lil ħaddieħor jew inkella lil ambjent ieħor. Dawn huma mezzi li issa ħafna nies qed jitgħallmuhom u jekk inżommuhom dawn f'moħħna, aħna nkunu qegħdin nimxu fil-mixja tagħna ta' tranzizzjoni mixja li bil-mod flimkien qegħdin nimxu ħalli bil-mod nersqu lejn dan in-normal il-ġdid. Xeq nirringrazzja għal kulħadd tal-attenzjoni u naslu wkoll għal appuntamenti ieħor nhar l-erba' fejn ikun nistgħu nagħtu rendikont ta' dwar is-sitwazzjoni dwar il-COVID. Grazzi u nsellmilkom. Innomina persuna li hija ta' sapport għalik u għajdilha grazzi biċ-ċans li trebbaħa weekend break f'lukanda ewlenija f'pajjiżna. U int tista' tirbaħ voucher ta' €50 għal-ikla. Ibatilna SMS fuq 5061 5012 bl-isem u l-kunjom ta' min tixtieq tinnomina. Għal aktar dettall idħol fuq is-sit one.com.mt. Inizjattiva ta' One bis-sapport ta' Visit Malta.